Il-Partit Laburista se jkun qed itella l-avveniment ideali fejn wieħed se jkun jista' jgawdi tas-sew l-entużjażmu u l-ewforija li ġġib magħha il-finali tat-Tazza tad-Dinja. Winners the Football Concert organizzat fil-kumpless Arja dakinhar li tintlab il-finali se joffri mhux biss spettaklu ta' futbol li se toffri l-logħba, iżda wkoll atmosfera ta' briju u ċelebrazzjoni permezz ta' kunċert kbir. Is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista spjega iktar wieħed x'għandu jistenna minn dan l-avveniment. The Winners Football Concert hija attività fejn ħankun qed inżewqu flimkien il-futbol mal-mużika kif ukoll ma' żbuħija. Ħajkun hawn logħob għal kulħadd u għal daqstant huwa l-post fejn it-Tazza tad-Dinja trid tara hawnhekk. Fil-waqt li l-ikel, xorb u xi qabża ġo waħda miż-żewġ pools ma jonqsux, wieħed se jkollu wkoll l-opportunità biex juri xi jsarfu t-talenti tiegħu fil-futbol kontra wħud mill-aqwa plejers Maltin. Dawk li jilagħbu se jkunu fiċ-ċans li jirpu rigali uffiċjali tat-Tazza tad-Dinja. Din iż-żona ħadd inbidel 5-a-side football pitch fejn ħajkonna logħob mal-membri parlamentari kif ukoll ma' 6 plejers professjonali li jilagħbu fil-Premier League lokali u kif ukoll jilagħbu mat-tim nazzjonali ta' Malta. Għal min jinkwieta li meta jmur jara xi partita taħraq ma jkunx jista' jara l-logħba sew, il-Partit Laburista qed jassigura li dan mhux se jkun il-każ. Hekk kif minflok it-tliet screens li s-soltu jkun hemm fuq il-palk ta' Arja, dakinhar se jkun hemm screen bil-bosta ikbar. Il-finali tat-Tazza tad-Dinja hija l-qofol ta' din l-attività għal daqstant ħsibna biex ikollna wieħed mill-ikbar screens li ħajkun hawn fil-pajjiż juri l-logħba tat-Tazza tad-Dinja. Għal daqstant inħeġġixkom biex tingħaqdu magħna u nieħdu gost flimkien kif ukoll inkunu qed ngħinu l-Partit Laburista. Dakinhar se jkun hemm spazju apposta għal parkeġġ biex bekk il-problema ta' parkeġġ fl-akwati wkoll tiġi eliminata. Fil-waqt li dan l-avveniment huwa mistenni minn bosta fanatiċi tal-futbol li din is-sena t-timijiet li jżommu magħhom m'għamluhiex sal-fażijiet finali, jekk it-tim li żomm miegħu se jkun qed jilgħab fil-finali, dan l-avveniment ma tistax titilfu. Dan għaliex jekk it-tim tiegħek jirbaħ se tkun f'nofs l-atmosfera ta' briju. Iżda jekk min-naħa l-oħra t-tim li żomm miegħu joħroġ tellief, tal-anqas il-kunċertu DJs li se jdoqqu hekk kif tintemm il-logħba, żgur se jtejbulek il-burdata.